Kmieni tnejn filgħodu l-Forzi Armati ta' Malta salvaw żewġ gruppi ta' immigranti f'żewġ ħidmiet differenti. Permezz tal-Patrol Boat P61 ġew salvati 28 immigrant minn fuq dingi madwar 71 km l barra minn Malta, waqt li grupp ieħor ta' 152 immigrant oħra ġew salvati minn fuq dajsa tal-Injam. Iż-żewġ gruppi ddaħlu f'Xattittiben aktar tard wara nofsinhar. Preżenti fil-post kienu uffiċjali tal-Pulizija, ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili u t-timijiet mediċi tas-saħħa pubblika sabiex jassistu lill-immigranti. Din il-wasla segwi dik li seħħet il-ħadd filgħaxija meta 69 immigrant iddaħlu għal ħabta tas-6 ta' filgħaxija bord il-Patrol Boat P51 f'Xattittiben il-Furjana. L-istess kif ġara l-ħadd, anke f'din l-aħħar wasla nbeda proċess ta' identifikazzjoni wara li dawn l-immigranti ttieħdu fiċ-ċentru miftuħ tal-Marsa. B'kollox fi 48 siegħa daħlu Malta mal-250 immigrant.